Wara l-approvazzjoni unanima mill-Parlament f'Mejju tas-sena li għaddiet tal-liġi dwar id-dominju pubbliku, l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet għal konsultazzjoni pubblika lista ta' 24 sit li ġew nominati biex jiġu ddikjarati bħala dominju pubbliku. Dan jiżgura li l-pubbliku jingħata dritt li jgawdi dawn is-siti mingħajr preġudizzju għad-drittijiet li kienu diġà mogħtija lil terzi persuni fuq dawn l-artijiet. Aktar minn nofs dawn is-siti ġew nominati mill-NGO flimkien għall-ambjent aħjar u jinkludu Manuel Island, Widgarnaw, Villa Gwardamanġa u Kemuna fost oħrajn. Laqda Friends of the Earth ukoll għamlet in-nomini tagħha li jinkludu l-Ballut tal-Wardija u Fom ir-Rieħ, fil-waqt li l-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera innomina ż-żona tal-Park Nazzjonali tal-Inwadar. Il-kunċett ta' dominju pubbliku ġie introdott inkluż bħala parti mill-kodiċi ċivili, fejn territorju u proprjetà fil-gżer Maltin jistgħu jiġu ddikjarati mill-Parlament bħala dominju pubbliku u għal daqstant ikun aċċessibbli għal pubbliku. Min-naħa tagħha, l-Awtorità tal-Ippjanar hija obbligata li tikkonsulta mal-pubbliku fuq is-siti proposti li mbagħad jiġu inklużi u mibgħuta f'rapport annwali b'rakkomandazzjonijiet lill-Ministru responsabbli mill-artijiet. Rapport li mbagħad jiġi kkunsidrat mill-Parlament. Lista sħiħa tas-siti proposti tista' tinstab fuq is-sit geoserver.pa.org.mt/consultations u kummenti dwarhom jistgħu jintbagħtu fuq l-indirizz publicdomain@pa.org.mt jew bil-posta lill-Awtorità tal-Ippjanar.